Waqt li l-Partit Nazzjonalista tibqa' jippreżenta proposti għal ġid tal-pajjiż, il-Gvern baqa' għaddej b'kampanji ta' attakki personali, ħafna minnhom indirizzati lejn dawk kollha li fl-aħħar ġimgħat ingħaqdu ma' Alex Borg biex tissaħħaħ l-ħidma tal-Oppożizzjoni u sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun tassew gvern alternattiv. Dwar dan tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu meta l-ħamis indirizza l-Parlament waqt li kien qiegħed jiġi diskuss l-abbozz tal-Oppożizzjoni biex l-ambjent isir dritt fil-Kostituzzjoni. Alex Borg jgħid li l-Gvern spiċċa f'paniku u allura qiegħed jattakka bla dox lil dawk kollha li ma jaqblux miegħu. Jattakka il-kull persuna illi qed irrassaq madwari u minn hawn nixtieq insellmilhom u ma ħallihom jibżgħu il-Simon Mizzi, il-Simon Vella Gregory, il-Sabina Bjuska Burden, għaliex il-paniku li qam minn naħa l-oħra wassal biex jattakka l dawn il-persuni b'mod individwali. Però inħeġġiġhom ibqgħu waħdmu għax intom qegħdin fuq in-naħa sewwa tal-istorja ta' pajjiżna. Fl-istess diskors Alex Borg għamela ċara l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddefendi dak kollu li għamilna Maltin. Aħna l-Partit Nazzjonalista, aħna bħala oppożizzjoni, żgur mhux forsi ħanibqgħu niddefendu l-identità ta' pajjiżna, nibqgħu niddefendu id-delizzji ta' pajjiżna, il-kultura ta' pajjiżna, il-festi ta' pajjiżna, l-isport ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser il-fake news li xerret il-Labor fl-aħħar jiem.